Triq Santa Elisabetta fix-Xewkija waslet fl-aħħar fażi ta' tiswija kompluta u qed tingħata tarmak dan b'investiment ta' 400,000 euro. Din it-triq btul ta' 300 metru hija triq li tara għexieren ta' karozzi kuljum iżda x-xogħlijiet fuq din it-triq ma kinux jinvolvu biss il-wiċċ tagħha kif spjega l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri. Mhux biss għamilna l-wiċċ iżda bdilna s-servizzi kollha kemm dak li huma ta' dranaġġ tal-ilma, house connections, però aktar minn hekk ukoll introduċejna stormwater culverts sabiex ukoll neliminaw il-problema tal-arar minn din it-triq. Fejn mod ovvju mbagħad ukoll ser tkun qed iġġonġi ma' triq prinċipali li tagħti għall-imġar għal daqstant. Inħarsu l qudiem għal aktar investiment f'aktar toroq inkluż dawk it-toroq residenzjali. Minħat jew is-sindku tax-Xewkija Hubert Saliba kien sodisfatt b'dawn ix-xogħlijiet estensivi fuq din it-triq arterjali f'dan ir-raħal. Is-Sur Saliba spjega kif il-pjanijiet oriġinali ta' din it-triq kellhom jinbidlu mal-Kunsill Lokali sar jaf b'aktar problemi. Iltqajna ma' diversi sfidi li ma konniex preparati għalihom, speċjalment il-mejn ta' dranaġġ li ma kienx ippjanat li jinqala. Imma meta bdejna naqalgħu it-triq sibna li kellna naqalgħu dan ukoll. Saru diversi xogħlijiet oħra bħal huma s-servizz tal-ilma u il-bankini, eċċetera. Il-Ministru għal-Għawdex temmijiet kif proġetti u investimenti bħal dawn se jibqgħu jsiru fit-toroq Għawċin, speċjalment toroq li ilhom żmien twil fi bżonn ta' tiswija.